Kien sejjer iqaddes il-quddisa tas-seba' ta' filgħodu meta ħessra minn temmet il-ħajja ta' dan iż-żagħżugħ minħal qormi, il-viċi arċiprit taż-Żejtun. Deskritt bħala kalamita żgħażagħ u tfal mill-arċiprit taż-Żejtun li kien ilu xarejn jaħdem miegħu. Kien dik il-kalamita li jiġbed it-tfal u l-adolescenti anki żgħażagħ ukoll u flimkien impjanajna li ju jagħti ħidma attenzjoni partikolari fejn jitlu tfal u l-adolescenti. Jiddeskrivi x-xokk tiegħu meta sar jaf dak li ġara. Xokk fiżikament li titriet u għaxina ċempil li wieħed minn sħabi tifhem li kien rċieva aħbar on site u sendan li kien jaf li fader kien fiċi miegħi u ċempil mal-ewwel mort hemmhekk on site u tara ma tixtemmen dak li tara. U jfakkar lil Durrene bħala bniedem li kien iġorri l-pis ta' familtu. Kellu l-esperjenza jibsa li kollu telfa ta' missieru waqt inċident fuq ix-xogħol. U kien bniedem li jsostni ħafna anki l-familja tiegħu. L-inċident seħħ fis-6:30 tal-ħadd filgħodu meta l-karozza ta' Durrene kellha impatt ma' Central Strip u spiċċat fuq in-naħa l-oħra tat-triq. Minħabba fekk il-karozza tal-qassis kellha impatt ma' vettur oħra li kienet misjuqa mir-raġel ta' 63 sena minn Ħażabbar li qed isofri minn ġrieħi gravi li kien fil-karozza ma' mar oħra ta' 51 sena minn Ħażabbar ukoll li sofrit ukoll minn ġrieħi ħfief. Fuq Facebook diġà ssieħbu l fuq minn 3000 ruħ fi grupp li kienu ffurmat biex żomm ħajja il-memorja ta' Durrene Ċilja. Fuq Facebook diversi mistoqsijiet. Dal-għodu nistaqsi għaliex il-mewt ħażdet il-ħajja ta' żagħżugħ ta' 27 sena f'inċident ta' traffiku. Mistoqsijiet li jibqgħu mingħajr risposti u kull ma jifdal u l-memorja ta' dan il-qassis żagħżugħ. Il-ħadd filgħaxija saret adorazzjoni ġewwa San Girgor Żejtun għar-ruħ ta' Durrene Ċilja. Qabel l-adorazzjoni saret il-qudies taż-żgħażagħ fis-7:15 li kienet daqstant għall-qalb Durrene. Il-funeral ser isir fil-Knisja ta' Ħal-Qormi nhar it-tlieta fit-3 ta' wara nofsinhar. I don't want to perish like a fading horse.